Żjaru uffiċjali hawnhekk f'Bigi, speċifikament fid-Digitization Unit f'Heritage Mall ta' Head Office, rajna l-investiment li għamlet l-Aġenzija dak li għandu x'jaqsam f'teknoloġija ta' digitization. Investiment li sar bis-saħħa ta' fondi li ngħataw mill-EEA, fondi tan-Norveġja, investiment tal fuq minn 1,000,000 euro. Bis-saħħa ta' dan l-investiment l-Aġenzija ġabet akkwistat tagħmir tal-aħħar teknoloġija sabiex inkunu nistgħu niddokumentaw il-patrimonju kulturali tagħna. Iżda mhux biss niddokumentawh, iżda wkoll nikkatalogawh ġo sistema apposta tal-kollezzjonijiet, collection management system, fej bis-saħħa tagħha inkunu nistgħu nagħmlu inventarju ta' dak illi għandna, ta' dak l-oġġetti li hemm fil-mużew, is-siti tagħna, ta' l-oġġetti li hemm fil-kollezzjoni ta' riserva, tingħata informazzjoni fuq kull oġġett u tiġi biex ngħidlek aċċessibbli din l-informazzjoni fuq l-internet għal kulħadd. Bis-saħħa ta' dan id-Digitization Unit qegħdin ukoll niddokumentaw dan il-patrimonju sabiex ukoll ninterpretawh b'mod u mezz aħjar anka fiżikament ġol l-mużewijiet. Is-saħħa tad-digitization qegħdin nilħqu udjenzi ġodda. Illuma udjenzi li huma l-viżitaturi li jiġu u jaraw il-mużew is-sit. Biss però hemm dawk ukoll li għadhom ma ġewx illi qegħdin id-dar jaraw l-internet, jaraw il-websites relatati ma' mużewijiet, ma' siti. U bis-saħħa tad-digitization aħna qegħdin preżenti online u qegħdin nagħtu l-informazzjoni kollha professjonali, ikkurata fuq il-patrimonju kulturali, patrimonju tant vast illi għandna hawnhekk f'pajjiżna.